L-impjiegi f'Malta żdiedu bi 3.6% matul it-tieni kwart ta' din is-sena meta mqabbel mal-istess żmien għas-sena 2012. Din hija l-ikbar żieda li ġiet reġistrata f'dawn l-aħħar 12-il xahar. Din il-figura hija l-ogħla rata fost is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea. Ġiet irreġistrata wkoll żieda fl-impjiegi meta mqabbel mal-ewwel kwart ta' din is-sena. Fi 17 pajjiż tal-Unjoni Ewropea ġie reġistrat tnaqqis fl-impjiegi b'0.1%, fi waqt li r-rata f'pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea kienet stabbli. Fl-ewwel kwart ta' din is-sena l-impjiegi naqsu b'0.4% fiż-żona euro u 0.2% fis-27 stat tal-Unjoni Ewropea. Il-Eurostat qed jistma' li fit-tieni kwart ta' din is-sena kien hemm 221.8 miljun raġel u mara jaħdmu fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li minnhom kien hemm 145 impjegat fiż-żona euro. Fost il-pajjiżi bl-iktar rata għolja ta' impjiegi meta mqabbel ma' 3 xhur ta' qabel insibu lill-Estonja, il-Litwanja, il-Portugal u l-Lussemburgu, ir-Repubblika Ċeka u l-Irlanda. Waqt li fost il-pajjiżi li kellhom l-inqas rata ta' tkabbir fl-impjiegi insibu lil Ċipru, Spanja, l-Olanda, l-Slovenja u Slovakkja.